fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisut l-ewwel nett l-għodwa tajba, merħba l-din il-quddiesa, ejjew eżisħuti nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi nitolbu maħfra l-mulej. U ħanamlilkom appell illum kemm intkom li qegħdin fis-santwarju u kemm dawk ħafna ħutna li jsegwu din il-quddiesa minn fuq it-televiżjoni. Qed tagħmel ħafna sħana u żgur li jkollna ftit ingergru. Illum il-ġimgħa ejjew it-tbatija, id-discomfort jgħidu bl-Ingliż u x'hekk li toħol inna sħana noffruha bħala sagrifiċċju żgħir. Eżisħuti u noffruha għal dawk ħutna anke Maltin wawċin li forsi tbedu mill-fidi biex il-mulej isejħilhom mill-ġdid leħ u biex wieġbu u x'hekk. Aħna nagħtu dal-kontribut tagħna, it-talb u anke dan is-sagrifiċċju żgħir naqduh ma' dak ta' Ġesu msallab illum il-ġimgħa biex hekk bi grazzja Alla jitfa' xita ta' grazzi fuq id-dinja u fuq pajjiżna, mhux għall-meriti tagħna imma l-qawwa ta' Ġesu msallab. Ejjew eżisħuti fiskiet noffru lill-mulej, skużawni, nitolbu l-mulej jaħfrinna ħtijietna. Inti t-triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġejt, Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fejk mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Kelinu u Ġorġa Zammit. U magħna llum għandna koppja li qed tagħlaq 45 sena ta' ħajja miż-żewġa li naqdu magħhom biex inroddu ħajr lil Alla, nitolbu għalihom u għal miż-żewġin kollha biex jarfu li jekk il-ħajja miż-żewġa tidher diffiċli, forsi għal xi ħud impossibbli, però fejn hemm il-mulej hemm l-imħabba. Fejn hemm il-mulej hemm id-dialogu. Fejn hemm il-mulej hemm il-maħfra, li nitolbu maħfra u li naħfru. U allura il-ħajja miż-żewġa bil-mulej bħala ċ-ċentru tagħha iva hija possibbli. U nagħmlu dan l-appell mod speċjali quddiem dawk iż-żgħażagħ li forsi jħossuhom imsejħa l-ħajja miż-żewġa u qegħdin jaqtaw qalbhom. Nitolbu għalihom mod speċjali illum f'din l-Ewkaristija wkoll. Nitolbu. O Alla, Inti turi d-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba u bekk tgħinhom jerġgħu jsibuha, għamel li kull min jistqar li hu nisrani ibiet minnu kull ma jtebba lil dan l-isem u fittex biss dak li għamillu ġieħ bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Mosè u Aaron għamlu dawn l-ġubbijiet kollha quddiem il-Farun. Imma l-mulej webbes qalb il-Farun u dan ma telaqx lill-ulied Iżrael mill-art tiegħu. Il-mulej kellem lil Mosè u lil Aaron fl-art tal-Eġittu u qalilhom: dan ix-xahar ikun għalikom l-ewwel fost ix-xhur, ikun ilkom l-ewwel xahar tas-sena. Kellem lil-ġemma kollha ta' Iżrael u għajdilhom: fl-10 ta' dan ix-xahar kull wieħed minnkom jieħu ħaruf kull familja, wieħed kull dar. Jekk il-familja tkun żgħira wisq biex tikluh kollu, wieħed jieħu l-ħaruf flimkien mal-ġar tiegħu, l-eqreb lejn daru, skont in-numru tan-nies, skont kemm kull wieħed jiflaħ jiekol. Hekk tqisuh il-ħaruf. Il-ħaruf ikun bla difett, raġel ta' dik is-sena. Tistgħu tieħdu minn naċ jew mill-mos. Intom iżommuh sal-14 ta' da' xahar, meta l-ġemma kollha ta' dar Iżrael toqtlu bejn inżul ix-xemx u d-dlam. Imbagħad jieħdu mid-demm tiegħu
u jroxxuh fuq il-ġnub u l-blata tal-bibien tad-djar fejn ikunu se jikluh. F'dik il-lejla għandhom jieklu il-laħam mixwi b'ħobs bl-aħmira, b'ħaxix mor. Tieklu xejn minnu nej jew molli fl-ilma, imma mixwi, rasu riġleħ u l-ġawwieni u tħallu xejn għal filgħodu, kull ma jibqa' għal filgħodu aħarquh. U tiklu hekk għaddejkom imħażma bil-qorq f'riġlejkom u l-ħatar f'idejkom u tikluh baġla. Din hi l-mogħdija tal-mulej. Għax dak il-lejl jien ngħaddi mill-art tal-Eġittu u nidrob il-kull min hu l-ewwel fost l-imweldin fl-art tal-Eġittu, bnedmin u bejjem, u nagħmel ħaq mill-allat kollha tal-Eġittu. Jien Jahwe. Id-demm ikun bħala sinjal tagħkom fuq id-djar fejn tkunu u jien x'ħin nara d-demm nibqa' għaddej u ebda marda ma tiġi teqridkom meta jien nidrob l-art tal-Eġittu. Dak il-jum ikun għalikom jum ta' tifkira u intom tħarsuha bħala festa tal-mulej. Iżommu din l-osservanza bħala liġi għaż-żminijiet kollha li ġejjin. Il-kelma tal-mulej. Nolli il-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Xirrot li l-mulej għal-ġid kollu li għamil miegħi, nolli il-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Nolli il-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Għażiża f'għajnejn il-mulej hi il-mewt tal-ħbieb tiegħu. Jien qaddej tiegħek, bin il-qaddejja tiegħek, int ħallejt li l-irbit tiegħi. Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Lilek noffri sakrifiċċju ta' rat il-ħajr u isem il-mulej insejjaħ. Intemm lill-mulej il-wediet tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu. Nolli il-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Alleluja, alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jien narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. Darba waħda s-sibt, Ġesu kien għaddej minn għalqa miżruwa. Issa li d-dixxipli tiegħu ħadu mill-ġuħ u bdew jaqtgħu iż-żbowl u jieklu. Imma rawhom il-Fariżej u qalulu: għala d-dixxipli tiegħek jagħmlu dak li ma jiswiex nhar ta' sibt. U qalilhom: ma qrajtux x'għamel David meta kien bil-ġuħ u dawk li kienu miegħu. Ma qrajtux kif daħal fid-dar ta' Alla u kien il-ħobs tal-preżenza ta' quddiem il-mulej li law u lanqas dawk li kienu miegħu ma kienu jistgħu jieklu minnu imma l-qassisien biss. Jew ma qrajtux fil-liġi li nhar ta' sibt il-qassisejn fit-tempju jiksru s-sibt bla ma jonqsu. Ngħidilkom li hawnhekk hawn min waqwa mit-tempju. Li kieku kontu tafu x'ifissru l-kelmiet ħnien għarrejt u mhux sagrifiċċju, ma kuntux tikkundannaw lil min hu bla ħtija għax bin il-bniedem huwa sejt is-sibt. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Aħna l-pajjiżi msejħin hekk tal-punent u x'hekk niftaħru bil-libertajiet li akkwistajna u donnu qatt biżżejjed għall-libertajiet li jakkwista il-bniedem, però il-bniedem fil-punent sempliċement
għax qiegħed pajjiż li b'xi mod jirrispetta id-dinjità tal-bniedem. Nistgħu nsejħulu tassew liberu? Hemm bżonn inżommu f'moħħna li hemm żewġ tipi ta' libertà. Hemm il-libertà minn barra jew aħjar bniedem jista' jkun skjaf kif kien jiġrilu Alla ħares qatt u x'hekk kemm kienet ħaġa kera li bniedem ikun maħkum minn xi ħadd minn barra. Però eżis ħuti hemm skjavitu ieħor li huwa wisqar l-iskjavitu ta' ġewwa. U bniedem jista' jkun liberu barra, imma jkun l-ikbar skjaf. Araw il-vizzji, id-droga, l-alkoħol, il-vizzju tal-logħob u nista' nibqgħu sejrejn illum il-kompjuter u ħafna affarijiet oħra. Ma jagħmluhx skjaf il-bniedem u jaqriduh eżis ħuti iżjed kultant minn skjavitu western iva eżis ħuti. Il-bniedem jista' jkun liberu minn barra u l-ikbar skjaf minn ġewwa. Għax qed ngħidilkom dan? Għax l-ewwel qari tal-lum eżis ħuti kellemna fuq mument, forsi l-iktar mument importanti fl-istorja tal-poplu ta' Iżrael. Mela l-poplu ta' Iżrael kien spiċċa l-Eġittu u x'hekk. Minħabba li kif smajtuhom żgur il-ġrajiet ħu Ġuseppi kienu bijawh u x'hekk u dan spiċċa l-ewwel skjaf l-Eġittu mbagħad spiċċa ta' wara l-Farawn. Imbagħad ġie żmien tal-Aks u l-familja kollha marret tgħix l-Eġittu fejn Ġuseppi kien ħaseb u x'hekk għaż-żmien tal-Aks. Bera għaddej żmien dawn mietu kollha, l-antenati tagħhom bdew jikbru u l-Eġizzjani bdew jistmawhom ħażin. U x'hekk, saħansitra bdew joqtlu kull tarbija tifel li jitwieled u Alla jsalva lil Mosè. U Mosè l-ewwel jipprova jsalva l-poplu waħdu u jispiċċa falliment kbir u x'hekk. Però mbagħad Alla jibagħtu biex jisalva l-poplu tiegħu hekk jiġri. U l-aqwa mument kien dak li qrajna fl-ewwel qari tal-lum. Meta Alla jibgħat l-anġlu tiegħu biex jolqot lill-familji tal-Eġittu u jsalva lill-familji tal-Lot. U x'kien is-sinjal? Li joqtlu ħaruf u ċabsu demmu mal-koxox tal-bieb tad-dar tagħhom. Issa jgħiduli intom id-demm ta' ħaruf imċappas mal-bieb x'seta għandu li jsalva? Xejn. Tafu x'kienet is-seta tiegħu hux? Li dak il-ħaruf kien prefigura ta' Ġesu. Dak il-ħaruf ifakkarna fil-veru ħaruf li bid-demm tiegħu jisalva l-bnedmin kollha. Meni jekk l-Eġizzjan, jekk il-Lut skużawni ħelsu mill-jasar tal-Eġittu, bid-demm tal-ħaruf jasar estern. Ġesu msalla fuq is-salib jeħles lilna minn l-ar forma ta' skjavitu eżis ħuti li huwa l-iskjavitu ta' ġewwa, l-iskjavitu ta' dnub. Għax araw ftit mhux hekk kedna fil-bidu li l-ar forma ta' skjavitu huwa dnub, il-vizzji u x'hekk 100,000 tip ta' vizzju ta' Ġesu biss eżis ħuti jista' jeħlisna mid-dnub jekk neftħulu verament qalbna u jekk brieda sħiħa ngħidulu mulej jiena rejt, iva salvani, iva ħlisni u x'hekk. Smajna fl-ewwel qari tal-lum, fil-Vanġelu tal-lum, skużawni, kien hemm problema oħra ta' fost il-poplu tal-Alla. Ħanejdlu jekk il-fanatiżmu. Jivvintaw ħafna liġijiet f'isem Alla li kienu iktar jassru l-bniedem li jgħinuh. Li pereżempju wieħed kemm għandu jimxi nhar ta' Sibt, li wieħed m'għandux jiekol u x'hekk iżbur kif għamlu l-Apostli għax nhar ta' Sibt. Kienu vvintaw ħafna liġijiet huma li ċabsuhom mar-reliġjon imma kienu iktar jagħmlu skjaf lill-bniedem u x'hekk. Għaliex? Għax ir-reliġjon mingħajr Ġesu u mingħajr l-Evanġelju tispiċċa tafġu lill-bniedem u l-Evanġelju eżis ħuti mhux kif irridu aħna u kif nifhmuh aħna anke fil-Knisja Kattolika għandna min qed jagħmel l-istess ball li jaqbad minn għalih il-Vanġelu, jaqbad it-tradizzjonijiet umani, jimponihom fuq ħadd ieħor u iktar ikun għodda biex jaffeċ milli verament li jtuna l-ħelsien li jrid jagħtina Alla f'isem Ġesu. Eżis ħuti. U għalhekk rridu noqogħdu ħafna attenti għax mhux kull min jitkellem f'isem Alla qed jagħmel hekk u x'hekk fil-kuntest tal-Knisja rridu noqogħdu attenti għax il-mulej tagħna il-Knisja, l-Papa u l-Isfijiet biex imexxuna
u faqda bejniethom jiggwidawna biex ma noħorġux barra mit-triq. Sewwew faċli anke aħna l-insarek ma nqogħdux attenti noħorġu barra mit-triq. U għalhekk nitolbuh bil-qalb il-Ġesu llum biex narfu nersqu lejh. Għax hu biss dik it-triq il-waħda l-vera li fija mill-libertà vera. Il-libertà mhux li l-bniedem jagħmel li jrid ta'. Mela bniedem li jmur jieħu droga mhux qed jagħmel li jrid, imma tisib il-libertà. Il-bniedem li jinfex jixrob qed jagħmel li jrid, imma qed isib il-libertà mhux dik il-vera libertà. Il-vera libertà huwa meta l-bniedem jgħix il-ħajja tajben Alla. Meta l-bniedem għandu il-kontroll fuq innifsu. Għax il-kontroll fuqna nnifusna jagħtina l-vera libertà, jagħtina l-veru ferħ. Nitolbu ħalek bil-qalb lill-Mulej Ġesu ta' biex il-libertà vera ma nifirduwix mill-imħabba, il-libertà vera ma nifirduwix minn Ġesu, il-libertà vera ma nifirduwix mill-Evanġelju, għax il-libertà u l-Evanġelju flimkien jagħtuna l-vera libertà, mhux li tagħmel li trid, ma li timxi fit-triq kif iridna Ġesu, bażla tiegħek b'libertà tiegħek, meta ma tagħmel ħsara lil ħadd ieħor u lilek innifsek, dik hija l-vera libertà. Nuqmu bil-wiefa. Kristu għal-ħaruf Talla li salvana, it-tempju tal-laqgħa tagħna mal-Mulej, il-leħen ta' kull talba. Nituq permezz ta' Ġesu u flimkien miegħu indur li Alla missierna u ngħidulu missier ismana bibnek il-maħbub flimkien. Missier ismana għall-Knisja kollha sabiex iddawwal id-dinja bl-aħbar ta' ferħ li Kristu ġie biex jaħlisna nitolbu missier ismana bibnek il-maħbub. Għal-popli li qegħdin isofru l-ġuħ u l-immigrazzjoni sabiex isibu ħniena u ġustizzja nitolbu missier ismana bibnek il-maħbub. Għal kull minnhom nikket minħabba xi mewt fil-familja jew iħossu waħdu sabiex isib nies li jfarġuh nitolbu missier ismana bibnek il-maħbub. Għal din il-komunità sabiex tiċċelebra l-Ewkaristija fit-tifħir lill-Alla u fil-ġenerożità lejn l-oħrajn nitolbu missier ismana bibnek il-maħbub. Nitolbu għal ħutna il-koppja li qed tiċċelebra 45 sena u għal miż-żewġin kollha u għal dak kollha li l-Mulej qed isejħilhom għal ħajja ta' żwieġ biex ma jaqtgħux qalbhom. Nitolbu għall-anzjani, għall-murda, għal persuni b'bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Nitolbu għal dawk li jtolbuna nitolbu għalihom u dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna jew fi skiet fiduċja kbira f'Alla inresqulu t-talba tagħna. Alla li tista' kollox, ilqa' nitolbuk dawn it-talbiet li qed nagħmlulek permezz ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' l-ilma u l-bejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna li uniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej minn bżoniti u d-dunub tiegħi neħħilli. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares Mulej lejn l-offerti li l-Knisja qiegħda tagħmillek jew titolbok u għamel li l-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom
nerfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lil Mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew Mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, f'ida ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla eda. Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewwent Mulej, int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn rajh ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erbieħ ta' ħutna Kalinu u Ġorġa Żammejt. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Lawrenz ta' Brindis illum fil-festa tiegħu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek
il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula li jien trid fija, inti rid tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm għad-dejs tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħanjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġisem ta' Kristu iħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-demm ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Who I am.
Reginalum del Cristo. Ejjew ta' bilħaq niftħulu qalbna beraħ lil mulej illum. Mulej msallab għalina, inselmulu bil-qalb, nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nitolbu. Irċevejna mulej id-doni tiegħek, nitolbuk li nersqu sekwejt lejn dan is-sagrament biex ikabbar fina l-qawwa s-salvazzjoni tagħna bi Kristu sirna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Madonna